Żagħżugħ ta' 29 sena residenti Bormla wieġeb ħati li seraq lill-anzjana ta' 73 sena. Il-każ ġara fix-xahar li għadda f'Ħal Tarxin. Huwa ġie akkużat li saraq il-kartiera ta' din l-anzjana. Huwa ngħata l-ħelsien mill-arrest u l-qorti ordnat li jsir rapport qabel tagħti is-sentenza. Justin Borge li jiġi akkużat bil-qtil ta' Chantal Ketkuti ta' 34 sena f'Ħażabbar talbet lill-qorti biex ma tixitx. Fil-jum tal-ġimgħa komplet il-kompilazzjoni ta' Justin Borge. Bommu Rita Borge qalet li Bina u Chantal Ketkuti kienu ilhom f'relazzjoni għal 16-il sena u s-sena l-oħra kellhom disgwit. Xed ukoll is-sesswologu Matthew Bartolo li qal li Chantal u Justin kienu jmorru għand terapista tal-familja fil-klinika tiegħu. Mustafa Awout, Sudanis ta' 25 sena, ġie kundannat 6 xhur ħabs wara l-prova jitlaq minn Malta b'dokumenti folots. Huwa prova jitlaq lejn Bergamo fl-Italja.